Il-gazzetti tal-ħadd komplew juru l-qasma ġdida li qed tiddomina bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. F'artiklu fuq il-Malta Today bit-titlu MPs give Grech no support to attempt new take on cannabis law ħareġ biċ-ċar il-kaos sħiħ li kien hemm fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista tal-ġimgħa fejn Bernard Grech kellu jċedi għal pressjoni ta' dawk li qed imexxuh u joħroġ kontra liġi proposta li se tirregola l-użu responsabbli tal-kannabis. Fl-ewwel sentenza l-ġurnalist tal-Malta Today mill-ewwel isemmi kif dik li kellha tkun diskussjoni dwar il-liġi tal-kannabis spiċċat b'dibattitu jaħraq bejn Bernard Grech u d-deputati nazzjonalisti. Il-gazzetta turi kif waqt il-grupp Bernard Grech spiċċa jdur deputat biex jara x'in il-pożizzjoni tagħhom u lanqas sab is-sapport ta' sħabu li qalu li mhux se jappoġġjaw din ir-riforma. Kien hawn li l-kap nazzjonalista nfexx jitmasħan mad-deputati tiegħu u akkużahom li d-deċiżjoni li ħadu ser tirrifletti ħażin fis-surveys, xi ħaġa li skont il-Malta Today ġabet rabja fost id-deputati nazzjonalisti. Għal dan dlonk qam id-deputat Mario Gallia li birrawa fħalqu għal il-Grech inti għandek il-wiċċ takkużana li aħna raġuni wara n-numru ħżina fis-surveys għaliex ma taċċettax il-fatt li aħna mxebbajn bik meta qed tiġi qudiemna b'deċiżjoni diġà f'moħħok li lanqas biss tiddiskuti magħna. L-artiklu jgħid li Bernard Grech qam iwieġbu u qallu li jekk huwa mxebba ma jersaqx aktar lem. Mario Gallia reġa' wieġbu u qallu li jekk għandu jitlaq xi ħadd huwa hu għaliex ma ġiex elett mill-poplu kif dan il-mument li kellhom iqumu deputati oħra biex jikkalmawhom. Għal aktar minn darba fil-ġimgħat li għaddew Bernard Grech kien skomdu jwieġeb dwar il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq il-liġi tal-kannabis. Fil-fatt jumejn qabel ħareġ bil-pożizzjoni uffiċjali Bernard Grech kien għalhekk. Politika ma ssirx fuq il-mikrofon laqqas fit-tri, issir fil-Parlament u hemmhekk se jkun hemm il-pożizzjoni. Għandha dritt tistaqsi, għaliex ma tix tagħmel l-opinjoni tiegħek ċara. Il-Malta Today qalet li fid-diskussjoni qam jitkellem l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li qal li jekk il-Partit Nazzjonalista jivvota favur ir-riforma xorta mhux se jieħu punti għaliex huwa gvern laburista li ressa il-liġi l-qoddim. Jidher li d-deputati li huma favur din il-liġi lanqas biss rifsu l-adba tad-Dar Ċentrali biex jipparteċipaw fid-diskussjoni. Fost dawn il-Malta Today jissemmi lil Ryan Kallus, Karl Guder u Therese Komodini Kakija. Min-naħa l-oħra Claudette Buttigieg qalet li tivvota bħal maġġoranza u sal-aħħar baqgħet bl-oppożizzjoni fuq din il-liġi. Għal-grupp parlamentari kien hemm preżenti s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li baqa' sieket u maħax sem fid-diskussjoni. Uffiċjal fil-Partit Nazzjonalista għall il-Gazzetta Indipendenti li Grech kellu jieħu din il-materja quddiem l-Eżekuttiv u din mhux l-ewwel darba li bħala kap qabel strutturi differenti tal-partit. Intant fl-istess gazzetta reaġixxa wkoll il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan li kellu kliem jibes għat-tmexxija ta' Bernard Grech. Balzan għal kif il-kap tal-Oppożizzjoni qed iħaffer il-qabar tiegħu stess u qed ikompli juru lill-poplu li m'għandux viżjoni għall-pajjiż.